Il-ħelsin personali tijek u għall-aktar ħagġa prezzjuża li għat jistajkollok fid dinja ħat u xejn mandu dritt li uħodijelek. Sakem ma tkunx xin li tatijilu minn rajk u dan mandek tamlu għat. Wara l-ħajja, dan u l-izbaħ rigal li takalla, li tibza għalieħ u li tkabru u għall-akbar u l-aqwa dmir u dritt li għandek. Xejn mandu jtelfek f'dan l-ideal, la l-familja, la l-istat u lan ir il reġjon Il-responsabilta' l-ħarsin ta' dan il-ħelsin ta' moħħok u ta' qalbek ta' abis fuq spallejk. Din ir responsabilta ħat mandu dritt juħodielek kontra rridatijek. La b'l-iskuza li ju kapaxi jarfax aktar minnek. La biex ta' parsja si għamillek pieċir. U lan as-b'l-iskuza ta' xie weda għakbar. Għax ma t u me ma jista jihilsek min din il-responsabilta min ma il-ħelsin tijek. Kum dejjem hiles, kum dejjem hilsa, f'moħħok, f'qalbek, f'lazzunijiet tijek, f fis sentimenti jek jista jkun f'dak kollu li taħseb, tajt u taħmel. Jeżistu ħafna nis, li s għal kollox u min rajom, il-ħelsin personali taħħom. Moħħom u qalbhom ġabuhom skjavi ta' ħaddieħor, għax ħasbu li bekk se jkollhom il-ferħ u l-paċi f'qalbhom, imma dan swilhom -um biss ta' Għax ma jistax hemm ferħ u paċi fejn m'hemmx ħelsin tal-ħsieb u tal-qalb. Meta ċed il-ħelsin ta' moħħok u ta' qalbek issir biss pupu f'idejn ħaddieħor li jilgħab bik u bħajtek għall-iskopijiet tiegħu. Fil-ħajja ma nistawx ma netlux frabtit legali u affettivi ma ħattijħor. kemm l-skopijiet ta' familja, ta' xol, ta' twemmin, u xie raġuni oħra, imma dam mux bil-forsi fisser li s-sir skjaf ta' Dan jiddependi bis minnek. Is-sir skjaf, is-sir skjava jekk tritint. Os il-ħelsin tijek. Kun buri, kun burija bil-ħelsin tijek kun ajjur, kun ajjura għal ħelsin tijek. Id-defend l-ħelsin tijek. Tqabat għal tal-ieħ. id biex t, -t defendiħ Kun lest, kun lesta -bati ma fil drabi li bati għal ħelsin tijek. Xejn ma jieġi minna il-prezz fil-ħajja. F'dinja ta' bnedmin u istituzzjonijiet li ħafna drabi jfittxu li aħkmu fuq xi Xikultant il-prezz għal-kizba tal ħelsin personali tijek u għali u jiebes tiddejjaqx tħallas dan il-prezz. Għax il lieħ li jġiblek huwa prezzjuż u sabiħ. Xejn ma jeżisti isbaħ jew aktar prezzjus minnu. Ħaddam b'qalbek kollha dan il-ħelsien prezzjuż u sabiħ. Qalmu l liedek, ħajjar lil ħbibek għalih. kum xut dejjem u ħin tal-ġmiel il-benna u l-kobor bla istijaw fuq kollox tibżax minnu. Għax mawuxen għajr xrara mill-imħabba ta' Alla. Manuel Dimek, kim bnidem għal kollu xħires. Għawnek għandek il-rakkont tal-avventura meravigliuza ta' ħajtu. Il-taqamijaw, is-simaw ikellem il-qalbek. Ħallih jgħalmek Palma u kollili, kif ikollok il-ħelsien f'moħħok u għalbek. Jienna s-sigurak, għallim aħjar. -ah Ftit jista' jkollok.